Il-Ministeru għall-Finanzi nieda konsultazzjoni pubblika dwar l-introduzzjoni ta' skema biex min iħaddem jinkludi b'mod awtomatiku lil ħaddiema tiegħu fi skemi ta' pensjoni awtorizzati mill-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji. Id-dokument ta' konsultazzjoni jipproponi kontribuzzjoni minima ta' 50 euro fix-xahar mill-ħaddiema li jażlu li jkunu parti mill-iskema u titnaqqas direttament mill-paga. Il-ħaddiema xorta waħda se jkollhom id-dritt li ma jitlux f'din l-iskema. Fi stqarrija l-Ministeru tal-Finanzi qal lill-Gvern għall-ħaddiema tiegħu wieħed li jħallas kontribuzzjoni addizzjonali sa 100 euro fix-xahar bħala sinjal ta' tmexxija responsabbli. Mill-banda l-oħra l-Ministeru tal-Finanzi qal li għas-settur privat il-kontribuzzjoni minn min iħaddem tibqa' fuq bażi volontarja. Ġie spjegat li l-ħaddiema eliġibbli għal din l-iskema jinkludu lil dawk li għandhom il-inqas minn 18-il sena sa dawk li baqalhom 10 snin il-bot mill-irtirar. Il-ħaddiema jridu jħallsu t-taxxa f'Malta u x-xogħol tagħhom hu s-sors prinċipali. Id-dokument tal-konsultazzjoni pubblika jipproponi wkoll li din l-iskema tibda fis-settur pubbliku fl-aħħar kwarta din is-sena u fis-settur privat mhux aktar tard minn 6 xhur wara. Il-Ministeru għall-Finanzi spjega li meta l-ħaddiema jbidlu x-xogħol se jkun hemm mekkaniżmi fis-seħħ li jiżguraw trasferimenti bla xkil bejn l-iskemi. Min jipparteċipa f'dawn it-tip ta' skemi se jibbenefika minn benefiċċji fiskali kemm għall-ħaddiema u anke għal min iħaddem. Il-perjodu ta' konsultazzjoni jalaq fit-18 ta' Lulju. Il-Ministeru għall-Finanzi qal li wara l-luq tal-konsultazzjoni, il-Gvern se joħroġ rapport dwar is-suġġerimenti li jkunu saru mill-partijiet interessati u jippreżenta t-tibdil propost fid-dokument ta' konsultazzjoni.